Bonġur li kulħadd, grazzi tal-li ġejtu għawek ħalli nkun nistgħu nagħtukom tarif dwar is-sitwazzjoni dwar il-każijiet li qiegħed ikollna. Mill-bieraħ law kellna 3 każijiet oħra li ġew ikkonfermati, bekk issa għandna 21 każ li huma konfermati u tajjeb ngħidu li dawn il-każijiet kollha huma każijiet importati minn barra, jiġifieri kellhom is-sintomi wara li kienu sifru xi pajjiż barra minn Malta. L-ewwel każ li kellna ikkonfermat ieħor il-bieraħ fil-għaxija kien ġuvni ta' 23 sena li huwa healthcare worker, dan mar Dublin, l-Irlanda. Propju nistgħu ngħidu li dan kien sifer fis-7 ta' Marzu qabel ma kien hemm ir-rakkomandazzjoni biex in-nies ma jsifrux u ġie lura fl-10 ta' Marzu u propju fl-14 ta' Marzu beda bis-sintomi ta' uġieħ mal-ġisem, uġieħ ta' rasijiet u sola. Kif dan beda bis-sintomi fl-14 ta' Marzu mill-ewwel mar kwarantina, ġifier ma baqax jiġi iktar xogħol. U anka għamilna kuntatt imbagħad mal-kumplament tal-familja tiegħu li jgħixu fid-dar tiegħu u wkoll huma qegħdin jinżammu f'kwarantina. Dan il-persuna kien Dublin bħalma qedtilkom u jekk forsi tiftakru propju l-bieraħ kellna persuna oħra li kien ikkonfermat li kien ġien minn Dublin ukoll u dan il-healthcare worker fil-fatt kien qiegħed holiday ma' dak il-persuna li għamilna notifika tal-bieraħ filgħodu. U dan qegħdin naqbduhom ukoll through il-contact tracing li aħna qegħdin nagħmlu. Id-dar tiegħu kien hemm 3 persuni u allura hemmhekk dawk ukoll qegħdin f'kwarantina. Aħna għamilna wkoll evalwazzjoni wkoll fuq il-post tax-xogħol tal-persuna peress li huwa healthcare worker. U minn hemmhekk aħna sibna li kien hemm 6 kollegi oħra ta' dan il-persuna li seta' kellhom kuntatt miegħu, allura mir-risk assessment aħna rajna li hemm bżonn li dawn is-6 persuni oħrajn, kollegi tax-xogħol ukoll imorru f'kwarantina. Tajjeb ngħidu li dawn huma kollha close contacts allura jkunu f'mandatory quarantine. Barra minn hekk ukoll aħna konna diġà bdejna r-risk assessment fuq il-flight avolja dan il-persuna żviluppa sintomi 4 wara l-ġurnata, però pers li kellna il-contact tracing diġà għaddej fuq il-persuna ta' filgħodu, aħna rġajna komplejna wkoll il-komplement tal-flight nagħmluhom enfasi ta' monitoring tas-sintomi tagħha. Kellna matul il-lejl żewġ każijiet oħra li ġew konfermati. Wieħed huwa student ta' 20 sena li huwa Malti. U kol mar Dublin u kien kważi fl-istess ġranet għaliex mar fil-5 ta' Marzu u ġillura fuq l-istess flight fl-10 ta' Marzu, pero ma kienx qiegħed jakkompanja il-grupp liħor li kellna. Fil-12 ta' Marzu beda bis-sintomi ta' sola u ftit deni, nafu li mar lecture l-Università għal ftit ħin u għalhekk aħna diġà bdejna hemmhekk il-communications ħan nagħmlu risk assessment ta' kien hemm xi studenti li seta' kellu kuntatt magħhom u fil-każ nassessjaw mas-sintomi u anke nkun nistgħu nagħmlu quarantine fejn hemm bżonn. U anka pers li kien fuq l-istess flight hemmhekk aħna diġà kellna l-komuniki tan-nies li setgħu kienu fuq il-flight avolja s-sintomi bdew jumejn wara. It-tielet każ li kellna konfermat matul il-lejl kien persuna raġel ta' 21 sena li huwa mill-Portugal li dan kien qiegħed Spanja, Madrid u ma jgħixaw Malta, però kien ġie hawn Malta biex jibda jaħdem u ġie minn Madrid Spanja fl-10 ta' Marzu. U fit-13 ta' Marzu beda bis-sola u toħta nifs u kif ġew lura mill-ewwel għamlu self-quarantine ma' marrum kien u l-girlfriend tiegħu kollha kellha ftit sintomi, it-testjajni għaw dik ħarġet negattiva. Jiġifieri hawnhekk għandna dan il-każ tal-persuna li hu Portugiż fejn aħna minħabba li kien hemm is-self-quarantine hemmhekk kien hemm kontroll tas-sitwazzjoni u anke ma kellniex ħafna kuntatti. U hawnhekk ukoll fuq dan il-flight jekk xi ħadd tiftakru diġà dan il-flight kellna xi case ieħor u diġà kellna l-contact tracing tagħhom. Tajjeb nifhmu wkoll li
bħalissa ma hemm l-ebda evidenza li kien hemm minn dawn il-cases li aħna għandna fejn kien hemm trasmissjoni fuq il-flights, il-probabilità peress li naqsu l-flights hija li inti jkollok koinċidenza li jkollok numru ta' nies li jkunu ġejjin minn barra jkunu qegħdin jużaw l-istess flights. Tajb ngħidu li issa allura għandna 21 każ u dawn il-każijiet huma kollha importati, sa issa m'għandna l-ebda evidenza ta' local transmission. Aħna bħala Public Health għamilna 722 test fuq persuni li kellhom is-sintomi u kienu qegħdin imsefrin barra minn Malta. U minn dawn sa issa għandna 21 każ. Jiġifieri n-numru ta' testing tagħna huwa kbir ħafna komparat mal-popolazzjoni u propju hija l-istrateġija tagħna biex aħna nagħmlu early identification tal-każijiet li jkollna. Barra minn hekk komplejna wkoll bis-sentinel surveillance tagħna fejn dawk in-nies li qegħdin jitlu f'Mater Dei u ikollhom respiratory symptoms aħna qegħdin niskrinjawhom xorta għal COVID avolja dawn ma jkunux sifru barra. Biex aħna nkunu ċerti dawn il-każijiet jekk hux qed ikollhom COVID jew le u għalhekk hemmhekk s'issa għamilna 663 swab u minn dawn kollha ħarġu negattivi. Tajb nfakkar ukoll l-importanza tal-kwarantina. Il-kwarantina qiegħda hemmhekk vera mhijiex xi ħaġa sabiħa, però qiegħda hemmhekk bħala wieħed mill-iktar affarijiet importanti fis-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa ta' containment fejn dawk in-nies li seta' kellhom espożizzjoni għal mikrobu kemm jekk huma kienu msifrin barra minn Malta li xnafu li hemm ħafna każijiet barra minn Malta. Imma wkoll jekk huma kellhom kuntatt ma' persuni li huma pożittivi, il-kwarantina hija mandatorja u l-kwarantina hija importanti. Allura qed nappellaw il-pubbliku li huma jisimgħu minn din il-kwarantina, jekk huma jkollhom bżonn xi ħaġa kemm ikel jew inkella mediċini jew kollhom bżonn xi healthcare iċemplu l-111. Jekk għandkom bżonn tmor xi tabib, ċemplu l-111 hemm it-tobba jkun jistgħu jkellmukom u aħna nieħdu ħsiebkom. Mhux naqbdu noħorġu mill-kwarantina u mmorru l-isptar jew inkella l-health centers jew inkella mmorru għand it-tobba jew anke l-ispiżeriji. Importanti li l-kwarantina tinżamm għand kulħadd. Aħna bqajna għaddejjin bil-inspections tagħna permezz mal-health inspectors u anke mal-pulizija li qegħdin iduru dawn il-nies li qegħdin f'kwarantina. Grazie Jakob. Iva. Mela, il-sintomi l-iktar prominenti bħal qed naraw anke mill-każijiet kollha li qed ikollna huma deni sola u tuħ ta' nifs. U bħalissa aħna qegħdin nittestjaw dawk in-nies li ikollhom xi wieħed minn dawn is-sintomi u jkunu sifru barra minn Malta. Però wkoll qegħdin nagħmlu bħalma semmejt random ukoll tests ta' nies ħalli aħna nkunu qegħdin kull darba nagħmlu assessment ħanaraw jekk hawn xi każijiet li ma kinux sifru barra. Aħna sibna li ġurnata qabel mal-persuna beda bis-sintomi, iva kien daħal xogħol, għamilna assessment flimkien mal-infection control ta' hawnhekk ta' Mater Dei u rridu niftakru x'inhu l-protokoll tagħna bbażat fuq evidenza ta' fejn jista' jkun hemm trasmissjoni. Ġifieri inti biex ikun hemm trasmissjoni l-indikazzjonijiet huma li inti jkollok face-to-face contact għall-inqas għal 15-il minuta. Jew inkella tkun qiegħed fl-istess post ma l-istess persuna għal sagħtejn. Mill-assessment li għamilna rajna li dal-persuna ma kellux kuntatt ma l-ebda pazjent għal iktar minn 15-il minuta face-to-face u anqas ma kien fl-istess kamra ma' pazjenti oħrajn għal iktar minn sagħtejn. Allura bħalma qed qabel l-indikazzjonijiet kienu biss li kien hemm dawk il-kollegi tiegħu li kienu f'kuntatt u li seta' kellhom exposure u dawn mill-ewwel mill-bieraħ stess aħna poġġejnihom kwarantina li qegħdin id-dar ma jitlux l-isptar u ma joħorġux.
Bħalma qegħdin naraw dan il-virus dejjem qiegħed nsegwu l-passi tiegħu, naraw x'qiegħed jiġri, li nafu li ġara hija li jekk tħares naqra lejn il-fatality rate, ġifi kemm imutu nies, minn dak l-indikazzjoni li kien hemm propju fiċ-Ċina fejn huma indikaw li bewt wieħed huwa ta' 2%, rajna li fl-Italja kien hemm numru ta' nies li kienu iktar anzjani li ġew affettwati. Allura meta tqabbel ir-rata hemmhekk ħatara li ħajkollok fatality rate li hija ħafna ikbar. Allura dik hija l-biża li qed jiġri u forsi tista' tkun ir-risposta għal jekk hux vera qed jinbidel il-virus jew inkella hijiex il-fatt li qed jiġu affettwati iktar anzjani. Allura meta inti jkollok l-anzjani li qegħdin jiġu affettwati għandek ħafna iktar ċans li dawn il-persuni jmutu milli jkollok kieku iżjed nies li huma ta' età iżgħar. Iva, dak huwa xi ħaġa li hija importanti ħafna għaliex aħna nafu li jżed ma' persuna jkollu età kbira jew inkella jkollu kundizzjoni oħra mediċi, pereżempju għandu mart respiratorju jew mart tal-qalb jew inkella għandu diabete, hemmhekk persuni jekk jaqbadhom dan il-virus għandu iktar ċans li huma jimirdu u għalhekk aħna fir-rakkomandazzjoni tagħna mill-ewwel appellajna lill-anzjani biex huma kemm jista' jkun ma joqgħodux joħorġu barra jekk vera m'għandhomx bżonn. Iva, aħna sa issa bħalma xandarna u koll għanna żewġ persuni li ġew rikoverati, waħda persuna marra li kienet propju minn tal-ewwel każijiet li kellna li din ġiet recovered u propju ukoll aħna kellna persuna oħra li ġi recovered ukoll fejn kellu negative tests wara darbtejn wara xulxin. Però aħna dawn xorta qegħdin nibqgħu nsegwuhom, tajjeb qegħdin nsegwuhom ħalli nkun nistgħu naraw il-clinical course tagħhom, naraw kif inhu sejjer ħalli aħna nkunu żgur li dawn ma jmorrux għall-ar u aħna konna f'sitwazzjoni tajba ħafna li l-każijiet li kellna sissa kollha kienu nies li għadhom pjuttost ta' età żgħira ma kellhomx kondizzjonijiet mediċi li jistgħu poġġuhom iktar friskju, allura sissa l-każijiet kollha li kellna kienu f'sitwazzjoni tajba. Infatti il-każijiet kollha kważi setgħu ġew ikkurati d-dar, però aħna żammejnihom fl-isptar jew inkella fil-faċilità oħra ta' li għandna biex aħna nkunu żgur li nistgħu nżommuhom u nikkurawhom. Mela, is-sitwazzjoni fuq il-flights għandek sew sitwazzjonijiet. Waħda minnhom hija li inti għandek persuni li ġejjin minn barra. Għaliex nafu li għatem ftit flights li għadhom applikabbli, dawn in-nies kollha aħna qed nitolbuhom li jimlew il-passenger locator forms. Dawk il-passenger locator forms jgħaddu lilna u hemmhekk peress li aħna hemm il-mandatory quarantine għal kull mi jkun ġie minn barra, aħna dawk qegħdin ngħadduhom lill-Environmental Health Inspectors u flimkien mal-Pulizija jkunu qegħdin iduru fir-rondi tagħhom, ġif dak huwa użu minnhom. L-użu wkoll ta' dawn il-passenger locator forms qiegħed li jekk aħna jkollna xi każ bħal pereżempju l-każijiet li kellna li jkun jew dak il-ħin jew inkella l-għada, ġifier wara 24 hours ikun naħarġu s-sintomi, hemmhekk aħna nistabbilixxu li seta' kien hemm riskju għal passiġġieri li kienu fuq l-istess flight. Mill-informazzjoni u l-evidenza li hemm anke ta' mart ieħor u anke proprju ta' dan, in-nies li jkunu iktar friskju fuq l-ajruplan ikunu dawk li jkunu fl-istess fil-lira mal-persuna. Żewġ fil-liri lura u żewġ fil-liri l-qudiem. Aħna permezz ta' informazzjoni wkoll inġibu mill-airlines nkunu nafu min huma dawn in-nies u aħna nikkomunikaw magħhom. Jekk ikollok persuna li hu simptomatiku fuq il-flight, aħna npoġġu dawn ir-rows into mandatory quarantine. L-oħrajn aħna ninformawhom ukoll ħalli jekk huma jkollhom xi sintomi mill-ewwel ikellmuna u hekk naqbduha mill-ewwel. Grazzi. Mela, aħna
kontinwament qegħdin nevalwaw is-sitwazzjoni. Sa issa s-sitwazzjoni qiegħda li aħna l-każijiet kollha li kellna kienu każijiet li ġew importati minn barra, qegħdin nagħmlu evalwazzjoni wkoll at random bħala surveillance fuq nies li ma ġewx minn barra minn Malta. Ħalli nkun naraw jekk hemmx xi cases oħrajn li u niskopruhom mill-ewwel u mill-ewwel nkunu qegħdin insegwu s-sitwazzjoni ħanaraw fejn ikun hemm bżonn li ċertu miżuri ta' social distancing u li hemm bżonn ikun nistgħu nagħmlu. Le, is-sitwazzjoni hija mhux biss jekk għandek local transmission, imma kemm hemm local transmission f'min qiegħda tinfirex fejn qegħdin jinfirxu. Jiġifieri inti ma tistax tagħmel prevediment ta' sitwazzjoni ikollok numru ta' każijiet wieħed jew tnejn jew tlieta, inti tavalwa s-sitwazzjoni. Għax pereżempju jekk inti għandek pereżempju home li kellok transmission ma iktar minn persuna minn waħda għall-oħra u hemmhekk inti tara li hija contained hija sitwazzjoni mod. Jekk inti jkollok local transmission li hija fil-komunità hija sitwazzjoni li hija kompletament differenti. U għalhekk aħna kull ħin u kull mument qegħdin nevalwaw x'qed jiġri kemm hawn Malta kif ukoll barra u anke kienu l-miżuri barra minn Malta li fil-fatt tagħmlu impatt ħalli aħna nkun nistgħu naddattaw u nitalmu wkoll minn dawn is-sitwazzjonijiet. Mela, aħna sa issa kien hemm tlieta li sibna mill-ispezzjonijiet tagħna li kisru l-kwarantina mandatorja, iva, tlieta, u dawn imxejna magħhom skont ma tippermetti l-liġi. Li nafu fuq il-sintomi u kemm tiġi trasmessa hija l-informazzjoni li qiegħda toħroġ anke mill-każijiet li inti ġeneralment ikollok trasmissjoni meta jibdew l-ewwel sintomi. U għalhekk li aħna qegħdin nużaw il-kwarantina bħala miżura oħra ta' saħħa pubblika biex jekk il-persuna jibdewlu l-ewwel sintomi, aħna nkunu żgur li dak il-persuna ma jkollux kuntatt ma' ħafna nies oħra u bekk inti tnaqqas il-possibilità li jkun hemm il-firxa. Iva, aħna konna minn ta' qoddim billi rajna l-miżuri li għandna bżonn bħala saħħa pubblika li huwa importanti ħafna li inti tagħmel il-isolation, contact tracing, kwarantina, tnaqqas il-kuntatt ma' persuni ma' xulxin. Dan kollu huwa biex aħna innaqsu l-ammont ta' nies li jistgħu jiġu affettwati u anke kemm jista' jkun ikkontenjaw is-sitwazzjoni. Però dan mhuwiex biżejjed għaliex aħna qegħdin nippreparaw għal jista' jiġri, qed nippreparaw biex ikollna biżejjed sodot u biżejjed faċilitajiet ħalli jekk ikollna nies li ħajkollhom bżonn il-kura tagħna aħna jkollna dak li hemm bżonn u lest għalihom.